Jeffrey Pulicino Orlando qed jitlob lill-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista biex jikkonsidra t-tkeċċija ta' Richard Kakija Caruana. Din l-aħbar iddominat il-faċċati tal-gazzetti kollha ħlif tal-ġurnal In-Nazzjon u li minflok ta' priorità lill-ittra ta' Pulicino Orlando ta' priorità lir-reazzjoni ta' Kakija Caruana u tal-Prim Ministru. Kakija Caruana qal li l-akkużi ta' Pulicino Orlando huma redikoli u xhieda ta' kemm l-istess Pulicino Orlando skont huwa jinsab maqtuħ mir-realtà. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi għal darba oħra qal li kien jinsab sorpriż u ddiżappuntat bit-talba ta' Pulicino Orlando. Il-Partit Nazzjonalista min-naħa tiegħu qal li l-ittra ta' Pulicino Orlando ser titressaq mal-korrispondenza għall-laqgħa tal-Eżekuttiv li jmiss li ser issir fit-12 ta' Lulju l-għada li Kakija Caruana jispiċċa mill-kariga ta' ambaxxatura l-Unjoni Ewropea. Dakinhar tal-laqgħa tal-Eżekuttiv jista' jkun ukoll l-ewwel jum ta' meta l-Parlament jieqaf għall-vaganzi tas-sajf. Qatt mhux magħruf jekk dakinhar l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista u ser jaċċetta li jibda jiddiskuti l-akkużi ta' Pulicino Orlando inkella u sempliċement ser tinqala l-ittra tiegħu mal-bqija tal-korrispondenza.